Jum wieħed 26,000 passiġġier. B'hekk il-ħamis 17 ta' Awwissu se jitniżżel fl-istorja tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta wara li nkiser rekord ta' passiġġieri li għaddew minnu f'jum wieħed. Fil-fatt ir-rekord tas-sena li għaddiet li kien jammonta għal 22,000 f'jum wieħed inqabeż b'4,000 passiġġier. Awwissu bħala xahar huwa iktar wieħed impenjattiv għalina l-ajruport u llum 17 ta' Awwissu hija l-iktar ġurnata biżi infatti qed nistennew ċirka 26,000 passiġġier li ħajgħaddu minn hawnhekk u meta tikkomparaħ ma' l-iktar ġurnata biżi tas-sena l-oħra hija 4,000 iktar passiġġier. Patricia Darmanin spjegatilna li din is-sena Lulju kien xahar rekord u x-xahar sħiħ ta' Awwissu mistenni jkompli fuq l-istess nota. Dan minħabba li għad ta' turisti jippreferu li jiġu jżuruna matul dan ix-xahar biex jesperjenzaw il-klima sħuna li joffri pajjiżna. Minkejja li l-ġranet li ġejjin mhux mistennija li jkunu daqstant impenjattivi, xorta waħda dak li jkun jaf jesperjenza ftit ta' dewmien iktar mis-soltu. X'jista' jagħmel biex jevita l-kjuwijiet twal? Aħna nirrakkomandaw li passiġġieri jkunu se jiġu l-ajruport biex isifru l-ewwel ħaġa jaħsbu għall-inqas satej qabel. Dan huwa importanti biex ikun hemm biżżejjed ħin għall proċessar ta' dokumenti tal-vjaġġar u bagalji. U kif ukoll forsi wieħed tajjeb jkun jaf li bħalissa għadin xi xogħlijiet fit-toroq tal-madwar tal-ajruport, allura tajjeb li wieħed jaħsiblu minn qabel. Aħna nissuġġerixxu wkoll li ħajkun isifer jekk jista' jagħmel online check-in jagħmlu biex kollu il-boarding pass f'idejh u jevitaw ukoll il-queues u kif ukoll ikun lesta l-iskrin ta' security. Xi ħaġa wkoll li wieħed jista' jagħmel li jkun infurmat dwar il-pis tal-massimu li jista' jtella fuq il-linja tal-ajru li ħajkun ħajvjaġġa magħha biex imbagħad jevita komplikazzjoni żejda hawnhekk l-ajruport. Patricia Darmanin spjegatilna wkoll li fi ġranet simili fejn in-nies ikollhom jistennew ftit tal-ħin iktar jisservew xerbit friski flimkien ma' xi ikel tradizzjonali. Hi temmet tgħidilna li ġranet bħal dawn huma iktar ta' sfida l-ajruport li min-naħa tal-istaff jara li jaħdem mal-entitajiet kollha biex jassigura l-aqwa esperjenza għall passiġġier.